Issa waqgħet il-maskra, Robert Abela jrid kien ħebba minn 17 Black, iżda kulħadd jiftakar kif kien qul li għandna lil Conrad Mizzi eżatt malli ġielet lider. Dak iż-żmien diġà konna ilna nafu bil-Panama Papers u l-implikazzjonijiet li kien hemm marbuta ma' 17 Black u l-Power Station tal-Electrogas. Issa parti Kiġ Kembri u Conrad Mizzi qed jingħatu wkoll li hemm il-proprjetarji ta' Nexia BT msemmija jaffaċċjaw akkużi kriminali. Fil-fatt jidher li Brian Tonna, Carl Cini u Sokar Trading huma fost lista ta' individwu u kumpaniji li għandhom jiġu akkużati. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jistenna li l-inkjesta 17 Black ma tispiċċax f'idejn Robert Abela biex bija jagħmel manuvri politiċi għall-interessi personali tiegħu kif kien għamel b'mod abbużiv u illegali fir-rapport tal-inkjesta dwar il-Vitals u Steward. Dan apparti appella l-pubblikazzjoni tal-inkjesta mingħajr aktar dewmien sabiex il-poplu Malti u Awċi ikun jaf kemm insteraq mill-korruzzjoni tal-Labor. Min-naħa tiegħu l-MP Nazzjonalista David Casa sostna il-konklużjoni tal-inkjesta hija rebħa l Malta u Għawdex u spjega kif anki wara ħafna ostakli, intimidazzjoni u teddid fil-konfront tiegħu. Issa wasalna l-pass eqreb lejn ġustizzja u ringrazzja wkoll l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil flimkien mal-avukat Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika l-ġlieda kontinwa favur il-verità. Wara li ħarġet din l-aħbar kien hemm ukoll barax ta' kummenti minn diversi persuni li sostnew kif inhu dritt tal-poplu li nkunu nafu x'fiha l-inkjesta. Kien hemm ukoll min fakkar kif dak iż-żmien Joseph Muscat u l-Labor pruvaw jagħmlu minn kollox sabiex jirridikolaw lill-Partit Nazzjonalista u l-kap ta' dak iż-żmien Simon Busuttil. B'ħafna kummenti jgħidu kif il-kaxxi tal-provi żgur ma kinux vojta.